Il-Partit Nazzjonalista dejjem kien il-partit li ta' futur lil pajjiżna. Jien irid inkun ma' partit li dejjem iħares il qudiem. Hekk qal il-Ministru tal-Finanzi, l-Ekonomija u l-Investiment Tonio Fenech f'intervista li kellu ma' dan l-istazzjon. Tonio Fenech beda l-karriera politika tiegħu fl-1997 meta kontesta l-ewwel darba fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali ta' Birkirkara fejn kien ġie elett. Fl-1998 sar sindku ta' din il-lokalità biex imbagħad fl-2003 kien elett bħala membru parlamentari fuq 8 distrett. F'din il-leġislatura kien inħatar bħala segretarju parlamentari fil-Ministeru tal-Finanzi biex wara l-elezzjoni tal-2008 il-Prim Ministru ħatru Ministru tal-Finanzi, l-Ekonomija u l-Investiment. Meta staqsejni ħalli xażel lil Partit Nazzjonalista għalinna li dejjem ħassu qrib tal-prinċipji nsara tal-partit filwaqt li huwa l-Partit Nazzjonalista li jaħseb fil-ġejjieni ta' Malta. Dejjem il-Partit Nazzjonalista kien dak il-partit qed iħares il-qudiem. U jien irid nkun f'dak il-partit li għal dal-pajjiż jibqa' iħares il-qudiem. X'sa nagħmlu iktar għal dan il-pajjiż mhux il-passat illi l-Labor sfortunatament ħammarlu wiċċu. Staqsejni wkoll dwar l-isfidi li ltaqa' magħhom f'din il-leġislatura, speċjalment fid-dawl tal-kriżi ekonomika internazzjonali. Kienet għalija ngħid fost l-iktar 4 snin m'għandix ngħid il-kelma stressanti. Għaliex il-mumenti li inti tara kemm il-kollass ekonomiku u l-biża ta' dax seta' ġab fuq pajjiżna. Fid-dawl ta' dan il-Ministru spjegalna kif Malta bitmexxija qlija irnexxiela teleb dawn l-isfidi. F'pajjiżi oħrajn illi qed isofru taxxi kbar, jinqatawlhom is-servizzi soċjali, jinqatawlhom il-pensjonijiet, sptarijiet li jingħalqu. Tajjeb, jiġifieri dan aħna kollu evitajnieh. Mhux biss evitajnieh, imma qed nagħtu lil pajjiż prospetti ta' futur li nistgħu nibqgħu nibnu fuqhom. U dik naħseb hija xi ħaġa li din-leġislatura nixxilha tagħmel. Fl-aħħar net staqsejnieh jekk jixtieq ikompli jservi fil-politika. Jiena dispost li nkun hemm diment illi n-nies iriduni u nitlob il-Alla itini id-den illi meta ikun iż-żmien li jien ngħid issa mhux żmieni imma wasal żmien għal ħadd ieħor ma noqgħodx insabbat saqajja imma b'maturità u b'responsabbiltà ngħid ekku tajjeb għax ekku ta' ġid huwa għall-pajjiż. Gabriel Ellul, Net News.